Ikollok tgħid li minn qed jarana ġewli, inti x'kellek bżonn illi tibdel? Tajt għalfejn iddeċidejt tibda nagħmel dan il-programm. X'kienu l-affarijiet ġew? Iddeċidejt li nibda dal-programm biex inħossni iktar fit u apparti minn hekk biex innaħħi daqsxejn tal-wejt għax matul iż-żmien akkumula l-wejt. U kif kien qed jaffettwa? Kienet jaffettwani ħażina x'akka meta tixtri l-ħwejjeġ u hekk ma joqgħdu nibsew. Bħal speċi anke meta tara xi ħadd bil-figura sabiħa tgħid kemm nixtieq li tkun jiena. Allura tani dak il-push li bħal speċi nibda nagħmel xi ħaġa nemmen fija nnifsi u moralija u dara. Apparti l-affarijiet tal-lejla ġewli, kien hemm forsi affarijiet fil-ħajja ta' kuljum illi xtaq ħassejt il-bżonn anzi illi tibdilhom. Pereżempju, hemm min jgħid għax kont qed naqta' nifsi. Hemm min jgħid qed iħossni nixjaħ mill-lien. Kellek minn dawn l-affarijiet fil-Kastija ġew. Iva, pereżempju anke biex titla' taraġ ta' kien naqra wejt żejjed jaffettwa ħafna. Ġifieri jekk itnaqqas mill-wejt ħadd tħossok ħafna iktar aħjar. Apparti minn hekk meta tiġi għall-lezzjonijiet tieħu gost ukoll ħafna u anke tmur lura d-dar, tmur ferħana u bakk inti tkun b'dak il-kuraġġ. Bħal speċi tagħmel iktar kuraġġ biex tkompli. U jekk important semmi wkoll, inti ġewli kif nafu tajjeb, fil-bidu kont ngħid u bdejt taqtaqalleb mill-ewwel. Iva. X'kien il-punt li jekk isma' jiena vera kont naqta' qalbi, però ħankompli għaddejja. Għaliex komplejt għaddejja ġew? Għax qed jinħana qafaw bħal speċi kont qed nieħu ħafna gost. Ilħaqt għamilt ħbib ġodda wkoll f'dik il-ġimgħa għax l-ewwel ġimgħa biss kont għaddej bdejt. Bħal speċi qed mhux ħanħalli din l-opportunità taħrab mill idejja, bħal speċi vera li tħoll bis-serjetà. U għamlu li naqra kuraġġ ukoll, inti speċjalment ċebbillu tibgħat li l-emails u tibgħat li l-messages u hekk biex tagħmel li kuraġġ u trainers u hekk vera staff u grupp tal-ġedd. Tajjeb, tassew napprezzaw. Ġewli, li minn qed jarana. Ikollok tgħidu għalfejn inti għażilt Any Better Life jew xwed il-programmi li aħna nofru, u mhux pereżempju alternattivi oħrajn, bħal pereżempju xi shakes, xi prodotti jew xi affarijiet. Għalfejn għamil dik id-deċiżjoni? Ix-shakes qatt ma ġbuni. Ġifieri xtaqt imur dik xi ħaġa naturali li tiġi training u tikoll ikel healthy biex jiena nitgħallem nimxi ma' dak l-istil ta' ħajja. Akka l-familja qed insajjarhom bħal ma tinsajjar jiena ġifieri. Eżempju l-kaxka. Iva, eżatt. Barra sek xejn, ikollok tajt li qed jarana wkoll ġewli, illi forsi qed jellgħu jinnislu, jgħidu ma tgħid nagħmel xi ħaġa tgħid nipprova nonqos leha. X'ħad jgħidulhom number one u x'par inħaddihom fuq Any Better Life, għax forsi huma jikkunsidraw jgħidu ma tgħid nagħmel inkellem l-Any Better Life, inkellem xi ħadd ieħor, nipprova xi differenti. X'inhu l-appell tiegħek għalihom jekk jogħġbok? Le, minn New Better Life ħajjinu bżgur ġifieri bħal ma jgħidu lili għax jien vera kont bniet ma naqta' qalbi, issa sirt mibli kuraġġ. Forsi xogħolok iktar hawnhekk. Hawnhekk għaġbuni l-istaff, speċjalment jisek qiegħda d-dar anke meta titkellem magħhom twassabhom u trainers kollox insomma jisek qiegħda d-dar, m'għandekx għalfejn tiddejjaq u tistri. Imma d-dar ma jgħadmux daqshekk. Le, hawnhekk iktar taħdem. Imma xorta tkun kuntenta. Dik importanti, għax il-ħadda li Eżatt. ħana waħda minn ġewli, ħana minn daqsxejn il-presentation tiegħek ukoll għall-kunċert li ċekk mhux bil-kontra, all right, għażhom naqra hekk. Ġewli, kif qed ngħidu hija waħda mill-winners tagħna wkoll, ħanifraħlek minn ġdid ġewli. U nawguralek li dawn l-ewwel sitt ġimgħat ikunu l-bidu ġdid tiegħek. Kif kellimna 1000 miljun darba, l-ewwel sitt ġimgħat mhux biżżejjed biex aħna nibdlu u nibqgħu kif nixtiequ, imma għandhom ikunu sitt ġimgħat importanti immens anke għal-bqija tal-vjaġġ. Prosit ta' sew.